Aziz hija, Aziz uħti nsemmilkom u nistidninkom biex flimkien namlu daqsxejn ta' riflessjoni fuq il-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu li ħan meditaw il-lum huwa dak ta' San Ġuwan, il-bidu tal-kapitlu 6. Però qabel ma nirrakkuntaw din l-istorja li ġrat 2000 sena ilu, nixtieq infakkar li il-Vanġelu mhux ħaġa li nħarsu liha biss x'ġara 2000 sena ilu, ma irridu nġibuha illum. Il-messaġġ tal-Mulej mhux għal 2000 sena ilu, ma għallum. Il-Vanġelu li ħan nimmeditaw illum jgħidilna jirrakkuntanna dak il-fatt meta Ġesu tela fuq l-olja, kien hemm ħafna nies li marru biex isimgħuh u mbagħad ġietu ħniena minnhom u qal lill-apposti biex ituhom x'jieklu. Hija ħaġa interessanti ħafna dan id-dialogu li ġie li hemm bejn Ġesu u l-apposti. Minna waħda Ġesu ra dak il-poplu kollu li ġie warah biex isimgħu, ġietu ħniena minnu, però flok għamel miraklu talab lill-apposti biex ituhom il-ħobs. Għaliex tgħid Ġesu talab l-apposti biex ituhom iġibulhom il-ħobs. Jien naħseb il-punt prinċipali huwa li Ġesu irid li aħna nixxerjaw, naqsmu u ninteressaw ruħna fil-proxmu. Mhux bil-kliem biss, imma bil-fatt. Ġesu qal l-apostli tuhom mhux jieklu. Kif? L-apostli ma kienu xafu kif ħajsibuhom il-ħobs għal dawk il-5,000 ruħ. Imma għalkemm Ġesu kien jaf x'ħajjagħmel talab li huma jagħtu semhom. U jien naħseb li hawnhekk huwa x-xogħol tagħna bħala nsara li aħna mhux biss inħarsu lejn tant affarijiet, tant nies li huma batuti li aħna nidhom imsieken, imma li aħna nagħmlu li nistgħu. L-apostla qallhom ma 5 ħobżiet u ġiex ħutiet x'inhuma għal 5,000 ruħ. Huma xejn. Fil-ħajja tagħna ħafna drabi nagħmlu l-istess ħaġa. Ngħid li mhu ħan nagħmel xejn għax ftit għandi. Le, Ġesu jrid li anke l-ftit li għandna naqsmuh u mbagħad hu jagħmel il-miraklu. Fil-ħajja tagħna ekku. Ġesu jrid li aħna nofru dak li għandna, npoġġuh għad-dispożizzjoni tal-oħrajn u mbagħad hu jagħmel il-miraklu. U importanti li aħna naraw Ġesu kif kien qed iħares lejn dawn il-poplu. Mhux bħala grupp sempliċement, ma kien qed jara wieħed dak kollu li għandhom bżonn. Issa il-miraklu ta' Ġesu huwa tant kbir li għalkemm l-apostli qalu li speċi ma kellhomx xofru għax kellhom 5 ħobżiet biss, imma Ġesu mhux biss tom x'jieklu, imma kellhom xebgħu, kienu kemm kellhom aptit u baqa'. Hawnhekk naħseb jiena ta' min wieħed jagħmel daqsxejn ta' riflessjoni ċkejkna wkoll dwarna. Għax wara li n-nies kielu mhux bil-kapaċità tal-apostli, imma bil-kapaċità tal-Alla, imma Ġesu qallhom iġbru dak li baqa' taħlux. Min jaf jiena inti kemm naħlu affarijiet. Min jaf kemm aħna narmu affarijiet ikel u affarijiet oħra li forsi huma tant bżonjużi għal nies li m'għandhomx x'jieklu. Wieħed mill-crimes il-kbar illum hija li aħna naħlu narmu barra affarijiet li għalina ma jiswewx imma l-ħadd ieħor huma neċessità. Min jaf kieku minn din l-istorja tal-Ġesu tal-lum aħna nitalmu, nixxerjaw u ma naħlux. Id-dinja tirringrazzjana jekk aħna ma naħlux affarijiet li ma